Jekk qatt ma tkun rajt pajjiż eżatt wara gwerra, intu nieżel fit-tripli ma tkunx taf x'taqbad tistenna. Iżda x'in inżilna sibna tripli kalma. Bil-bnadar tal-Libja ħilsa ma' kullimkien, il-Libjani jridu juru illi jagħmlu bidla. Dan hu markat ċar ma' ħafna ħitan b'kitbiet bl-Arbi imma anke bl-Ingliż. Gaddafi game over. Il-ħaddiema tas-sigurtà tal-gvern interim huma aktar rilassati minn dawk ta' żmien Gaddafi għalkemm f'ċertu karigi baqgħu l-istess nies. Iltqajna ma' trakkiet armati ta' ġellieda u armi. Iċ-checkpoints qatt mhux ċar jekk humiex imexxija mill-professjonisti jew ir-ribelli għalkemm kollox jidher organizzat. F'dan l-isfond il-Libjani jidher li qed jidħlu lura rutina. Nies jixtru, oħrajn ibijaw il-ħaxix u l-ħut. F'dik li kienet il-pjazza ħadra f'nofs ta' lejl, iltqajna ma' żgħażagħ jilagħbu table soccer. Għalkemm situazzjoni fit-Tripli setat tidher waħda kalma hawnhekk f'Miżurata is-sinjali tal-gwerra. Warajna tista' taraw il-bini imġarraf maħruq sinjal tal-gwerra kif ukoll madwarna il-Mużew tal-Gwerra li saret tapposta. Fosthom lid li qed taqbad l-ajruplan hawnhekk illi kienet propju f'Baba l-Eżiżija u li nġabet hawnhekk sabiex tfakkar il-sagrifiċċju kbir li sar min-nies ta' Miżurata. Miżrata minnaħa l-oħra ma tistax ma taħsdekx, l-iktar fil-parti qabel iċ-ċentru. Il-bini kollu mtektek bil-ħofor tal-isparar. Mijiet ta' binjiet maħruqa u tankiet tal-gwerra mġarfa fil-ġemp ta' triq. Dawk li saquna appuntaw lej kull binja mitluqa. Kollha bi-storja li iżda aħna ma tantx nistgħu nifhmuha. Iżda l-aktar impressjonanti huwa l-Mużew tal-Gwerra, ritratti makabri ta' nies midruba, tfal maqtula u l-uċuħ wieħed fejn wieħed tal-martri Libjani. Eżabit l-armi li ddefendew lil Miżrata waqt l-assedju, juru l-kreattività ta' nies li ġildu għal ħajjithom b'kull ma kellhom. Qalb tislim kontinwu ta' Allahu Akbar tlaqna lejn l-ajruport. Jibqa' f'moħħok bil-fors ħsieb wieħed. Il-gratitudni tal-Libjani għalina l-Maltin. Għax ennihom isalvaw Miżrata, għal issabuna meta kellhom bżonna u għax irduna magħhom biex jibnu mill-ġdid.